Europarlamentari barranin fetħu laqgħat ta' blaħbel kontra pajjiżna waqt id-dibattitu li ġie organizzat mill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. Fost id-dikjarazzjonijiet surreali li saru fih dan l-istituzzjoni Ewropea kien hemm li f'Malta hawn il-vjolenza u li sansitra pajjiżna iħammar wiċċ l-Unjoni Ewropea u l-prinċipji li tintħaddan. Dawn id-dikjarazzjonijiet ikkonfermaw kemm fil-verità dawn it-tip ta' dibattiti jagħmlu ħsara l pajjiżna u kemm mhux minnu dak li qal il-Partit Nazzjonalista li dan id-dibattitu sempliċement isir darba fis-sena bħalma jsir fil-konfront ta' pajjiżi oħrajn. Is this how a modern state treats justice and fairness? Belonging to the European Union means upholding the core values: democracy, accountability, and also rule of law. Without that, Malta will continue to risk not only your credibility, but a very democratic soul. And I think it's fair to say that impunity hasn't ended. In Malta, justice is still delayed. The rule of law is still eroding. The system remains captured by power. Min sen wara dan ir-rejat terribli ninsabu fi klima ta' korruzzjoni, violenza u impunità li għada preżenti. L-unika garanzija favur pajjiżna ingħatat mill-Europarlamentari Laburisti, il-kap ta' delegazzjoni Elisa Saliba, Daniel Attard u Thomas Bajjada, il-Viċi President tal-Grupp tas Soċjalisti fil-Parlament Ewropew u d-deputat mexxej Laburista Elisa Saliba għal titlu ta' din ir-reżoluzzjoni kien dwar id-domin fil-ġustizzja u dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizia fejn 5 persuni diġà għaddew ġuri u nstabu ħatja. Fakkar ukoll kif il-Parlament Malti għadda medja ta' liġi fix-xahar biex jitwettqu r-riformi u bħalissa għandna l-akbar ammont ta' ġudikanti fl-istorja u appella lill Partit Popolari Ewropew biex qabel jippuntaw subajhom ukoll jibdew inatfu darhom l-ewwel. Taf min jikser ir-rule of law? Il-Partit Nazzjonalista parti mill-grupp tal-IPP li daw wara rreżistew għal snin twal illi konna liġi tal-finanzjament tal-partiti, ilhom 5 snin sħaħ jiksru din il-liġi billi ma jippubblikawx il-finanzi awditjati tagħhom. Suppost, skont il-liġi Maltija, il-partit tal-IPP hawnhekk laqqas biss huwa partit rikonoxxut f'pajjiżna. Daniel Attard tenna li dan id-dibattitu u tentattiv ieħor biex jitappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna waqt li nnota kif l-aħħar snin saru bosta riformi fil-qasam tal-ġustizzja u l-libertà tal-kelma. U allura lill-kollegi sħabi Maltin illi jaħdmu kontra pajjiżhom fil-Parlament Ewropew ngħidilhom ċorotont billi tħammġu sem Malta minnkom se tiksbu ebda rispett u lil sħabhom il-konservattivi li jippretendu illi jiġu għaw jagħtu lezzjoni lil Malta fil-waqt li pajjiżhom jibqgħu bijaw l-armi biex jintużaw f'ġenoċidju ngħidilkom ċorotont biex tiskonġra trid tkun pur. L-Europarlamentari Laburista Thomas Bajjada sostna l-waqt li l-Parlament Ewropew qed jiddiskuti din il-mozzjoni għadu kemm seħħ attentat ta' qtil ta' ġurnalist Taljan u qtil ta' aktar minn 270 ġurnalist f'Gaza. Nemmen li kulħadd jixtieq il-ġustizzja bħalma ħdimna li aħna bħala Maltin issa wasal iż-żmien li bħala Ewropej naħdmu għal ġustizzja għal kull ġurnalist. Għaliex hekk verament iridu nagħtu ġustizzja lil Defni, iridu nagħtu ġustizzja lil ġurnalisti kollha u mhux bir-rule of law biss meta jaqbel. Saret tant fi stqarrija, il-Partit Laburista qal l-Europarlamentari Nazzjonalisti David Casa u Peter Hughes ippruvaw ikissru reputazzjoni ta' pajjiżna. Ġie notat kif l-erba' se jsir dibattitu fil-Parlament Malti wara li fil-jiem li għaddew tresqet mozzjoni mill-wib tal-Gvern Naomi Kakija biex il-Maltin u l-Awċin ikunu konxi minn verament u favur Malta u favur il-poplu tagħha.